Il-membru tal-Parlament Ewropew Miriam Dalli qalet li meta tfal jgħaddu minn trauma ta' pornografija online din tibqa' markata għal dejjem għaliex dak ir-ritratt jew filmat jibqa' jiġri warahom għal ħajjithom kollha. Hawn sostniet li l-Kummissjoni Ewropea għandha tindirizza infrastrutturi illegali online ġodda bħal Darknet. Dan jekk verament trid tiġġieled il-pornografija ta' tfal fuq l-internet. Miriam Dalli żiedet tgħid li wasal iż-żmien li l-Kummissjoni tadatta d-direttiva tagħha tal-2011 dwar l-istess materja billi tikkonsidra realtajiet teknoloġiċi tal-lum. Dalli saħqet li ħadd m'għandu jillimita l-użu tal-internet minn ċittadini li jimxu mal-liġi. Ma fl-istess waqt irid ikun żgurat li t-tfal ikunu mħarsa. Hawn iżiedet tgħid li din hija problema globali li tirrikjedi sforz globali. Fuq kwistjonijiet differenti l-membru parlamentari Marlene Mizzi sostniet li minkejja l-progress li sar fuq il-livelli tal-kolesterol jeħtieġ li jsir progress ikbar fuq livell Ewropew permezz tal-edukazzjoni. Dan bilan li jwassal għal iktar prevenzjoni u riċerka sabiex ikun miġġieled il-livell ta' kolesterol fost l-Ewropej. F'Jannar il-Kummissjoni Ewropea kienet qalet li qed taħdem mal-Istati membri u l-partijiet interessati biex jippromovu dieta sana u attività fiżika biex jipprevenu mart kroniku relatat mal-istil ta' ħajja. Din ir-risposta ngħatat għal mistoqsija tal-istess Mizzi dwar x'miżuri u inizjattivi ġew imnedija dwar dan ir-rigward. L-aħħar figuri tal-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa juru li fil-Ġermanja, Franza, Renju Unit, l-Italja u Spanja hemm iżjed minn 133 miljun persuna li jibatu minn livell għoli ta' kolesterol.